Il-parti tal-miliet tal-Bank Ċentrali possibilment sar l-aktar parti popolari fuq fom kulħadd għal dawn l-aħħar ġimgħat, iżda għal raġunijiet il-ħżiena. Is-sit tal-Gazzetta Malta Today żvelat li minkejja l-mossa tal-Bank Ċentrali li ġie lill-impjegati firmaw stqarrija biex jiġħdu dak żvelat mill-programm Sorsi Informati fuq Net Television, jeżistu xhieda li raw kollox bajnejhom u li insistew li veru kien hemm il-kant ta' Viva Labour minn impjegati fis-sakra. Ir-rapport tal-ġurnalist David Hudson jgħid li l-maskot tal-Partit Laburista Karl Stanjo Navarra ipprova jirredikola din l-investigazzjoni tal-ġurnalist Joe Micallef u b'mod parallel ħarġet iċ-ċaħda tal-Bank Ċentrali. Iżdissa, il-Gazzetta tikkwota sorsi li jispjegaw eżatt kif seħħew l-affarijiet f'dan il-parti tal-miliet f'sala ewlenija tat-tiġijiet fir-Rabat. Is-sorsi spjegaw li hu minnu li kien hemm il-kant ta' Viva Labour. Dan beda jidwi mas-sala kollha meta fil-parti tal-Bank Ċentrali indaqet il-kanzunetta Children ta' Robert Miles. Kien hemm ħafna xorb, iżda żgur li kienu jafu x'qed jagħmlu, spjega wieħed mis-sorsi li tkellem mal-Malta Today. U kompla jgħid li l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali għażel li jaħbi dan kollu fi sqarrija falsa għad-detriment ta' reputazzjoni u l-integrità tal-istess Bank Ċentrali.